Għalli fuq ftejt għax għandi stitch għandi uġieħ kbira. Ma jenu ġejib, da minn jittasajja fuq. Għajmax. Għasab għax fiddaku. Isma l-ġissam jena naħseb illi mux mamul tajjeb għasra. Missu jek trid tirqaq. Mamul li tikol kem tiflaħ affarijiet li trid u tiffanga ċikkulajiet, burgers u tirqaq. Imbagħad tagħmel is-sagrifiċċju meta tkun titteħxien tieħol il-ħass, il-karrotti u dawn l-affarijiet. Kemm tajba di vera. Isma' jagħmel mur spinning imma. Spinning x'ikun? Spinning għabba mort. Għastaf xinu? Murx id-darba, jwaħluk marrota li ma tiċċaqlax. U tibda taqdef fil-voj, isek libla hem. Daċċen. U isek qiegħed il-marsa f'nofs it-traffic hemm tibqa' tajjeb. Li għandek tajjeb illi tara ġiex patati, tifhimni. U jena għalek immur training tax tbejja id-dejja. Imma milta, X'għamilt? ġiet il-mara miegħi. Le, jenna jdira ma jistax ikun hemm. Ara kull imkien tiffittani tiġri warajja, imma training tiegħi biss. Ġietu dal-vizzju ma toqtlux. Kien hemm session u jena passoltu għad tinħares. Madon. U taqbadni xinħares lejta qoddimi jekk kien bella kienet tagħmel l-squirts. Squats. L-squirts dawk li tinżel. Squats? Baqa bdiet li fuq. Għat li titħares leja? U ma stax nefita. Għat li iva. Lemmet nħares. U għat li jint raġel. Iħsib taħtafni. Għat li raġel għax ammettejt it-tort. Għattela mux ovvja, ta' wara mux dejjem kollu t-tort. Isma' komplu jew, kemm taħseb irdu nagħmlu kilometri biex naħarqu dik li ħaniklu? X'ħaniklu għax issallum intimis. Jiena timorru dak ir-restorant dak li rejtek l-aħħar darba. Ja. U dan l-affarijiet it-tajbin, eżempju fil-bidu tieħu daqsxejn cheese mill-imdewweb bil-galletti, bil-ħobs u Cream cheese, cream cheese. U issa għandu dik is-soppa qed ngħidlek jagħmilha vera ta' ma nafx tfala fiha naħseb xi blokka butireka vera tajjeb. U mbagħad hemm dak il-plattaġina goff, għax goff kontrejdu goff. Tajjeb u fl-aħħar qatt naħdu jew biċċa porkek kara minn dak li x'nindaħlu f'ħala tibda tlieb biex xaħam mal-ġemp hekk. Kemm taħseb irridu Jekk naqbżu d-deżerta u x-xorb, naħseb għandna sarrabat biex nagħmluha. Sarrabat. X'hemm sarrabat? Ir-rabat għawdex ta' u rridu nagħmlu l-fliegu bħal mexel. Oġġu boys! Ħajja ħanżommu fit, ħanħarqu dak ix-xaħam. Narakom. Akkari xi tiġri blura. Somma ħala. Aħna niġru bil-qudiem għax iridu nonsu. Forsi dak qed jiġri blura biex jiżdied.